Inselmilkom nilqakom għal-programm Lejliet l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali għanna jirrappreżentaw lill-Partit Laburista lil Miriam Dalli u lil Chris Fearn, il-Viċi Prim Ministru, u lill-Partit Nazzjonalista lil Frank Psajra u lil Peter Aġuz. Ħanibdew bikom. F'del aħħar kellna is-sentenza tal-Igrent fej qalet le l-kap tal-Oppożizzjoni ma tistax tara r-rapport sieħ. Ma taħsibx li di tal-Igrent qed tiġġebdu għawis meta hemm familja, mser tal-Prim Ministru, illi ingħadet gidba dwarha ċara di minn dak li qed jingħata almenu. Naħseb l-inqas li tatlob apoloġija mhux tibqa' għaddej biha di. Alright, l-għonet Pepe rrit ngħid li ironikament ftit tal-ġranet ilu il-Prim Ministru qal li din hija elezzjoni bejnu u bejn il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. U mal-ewwel okkażjoni l-issa ta' kien hemm biex jiddibattu jekk rieda fuq stil presidenzjali kienet li jiġu hawnhekk fil-programm Xarabank u jsir id-dibattu. Imma minflok il-lejla sorpriża ngħid jiena ma illi fiha ħafna x'tifhem ukoll għandna magħna żewġ sinjuri, Dr. Miriam Dalli u l-Viċi Prim Ministru Chris Fearn, illi huwa fatt magħruf kulħadd jaf insertaw żewġ persuni li huma potenzjalment kontestanti għat-tmexxija tal-Partit Laburista. Jiġifieri jidher illi l-lejla wkoll donna din parti mit-tellieqa tmexxija tal-Labour Party. Però wkoll irrid ngħid illi dit tina x'naħsbu wkoll. Jiġifieri il-kliem ta' Muscat meta waqt laqgħa annwali tal-MDA qal illi ma riċipjana fil-futur, tibda tifhem issa x'inhu l-vera pjan. Jiġifieri jidher ċar illi l-pjan ta' Joseph Muscat huwa li ma jtawwalx wisq fix-xena politika lokali u allura taqa' fuqna responsabilità illi ta' bilħaq rridu nieħdu dal-pajjiż bis-serjetà u nippjanaw fit-tul għaliex 4 tim oħra Joseph Muscat jidher li mhux se jkun hawn minflok se jkun attelli għal Labour Party li potenzjalment xi ħadd mis-sinjuri taħdejja jista' jkun il-Prim Ministru ta' dal-pajjiż. Fuq l-Igrant sempliċi ħafna risposta. Huwa minnu li kien hemm il-konklużjoni tal-Maġistrata Aron Buġejja, l-Partit Nazzjonalista kien għamilha ċara, japprezza u jirrispetta id-deċiżjonijiet il-konklużjonijiet tal-Maġistrata Aron Buġejja. Però f'Kastilja hemm dokument li fih 1400 paġna. U dat dokument għandu il-Prim Ministru, għandu l-Avukat tal-Prim Ministru, għandu il-kellimi tal-Prim Ministru u min jaf min għandu iktar. Forsi għandu wkoll il-Viċi Prim Ministru Chris Fearn, ma nafx jiena. Il-poplu Malti m'għandux dan rapport. Il-kap tal-Oppożizzjoni m'għandux dan ir-rapport. U fl-interess tal-poplu Malti biex dil-kwistjoni jekk hemm bżonn tingħalaq darba dejjem in-nies ikunu jafu x'fih dan ir-rapport, ħallih in-nies jaqgħu l-mistoqsijiet li għandhom dwar. Għandna fiduċja fil-Maġistrat Aron Farrugia. Dak huma konklużjonijiet ta' inkjesta li l-Partit Nazzjonalista jirrispettom. Però hemm dokument b'1400 paġna li fih ħafna affarijiet oħra li hemm ħafna mistoqsijiet dwarhom. Hemm ħafna aktar mistoqsijiet jsiru. L-ewwel santismu ħaġa li trid tiġi hija li l-imbierek dokumenti Igrant 1400 paġna jitpoġġa fuq il-mejda ħalli kulħadd ikun jaf. Għaliex ma jiġix ippubblikat u daqtaw għaddi? Ma ħalli għax Frank beda billi għamil naqra u semma l-Prim Ministru Adrian Delija. Jiena qiegħed hawnhekk għax inti stidintni biex nagħmel dibattitu mal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġuz. David Aġuz għax raġuni beża ma ġiex. Wara l-paniċirku tal-bieraħ stenit li ħajġi Adrian Delija. Adrian Delija mhux qiegħed hawn, jien qiegħed hawn, il-Prim Ministru l-bieraħ iddiskutajt miegħu, il-Prim Ministru għandu fiduċja assoluta fija li jiena iva kieku ġie Adrian Delija kont nieħu pjaċir niddibatti ma' Adrian Delija. Adrian Delija għażel li jmur waħdu fuq in-net television jitkellem waħdu. Minflok ġie hawnhekk. Frank, hu paċenzja lilek ma ntorrompejtekx. Naf li skom dadi għalikom, imma paċenzja. Mela qotna. Ma ħbejniex aħna rrid niħiġi l-Adrian Delija. Mela qegħdin il-Prim Ministru mhux Għasel Adrian Delija, il-bieraħ Adrian Delija ma taħt it-tidda għamil paniċirku sħiħ, għalilna ħankun hemmhekk, ħaniġi hemm irrid nitkellem. Ejja Adrian Delija, ejja taw qed nistennik, ejja ħaniddiskutu. Ejja ħaniddiskutu jien għandi rispett kbir lejk Frank u lejk Peter u jiena ċert li ħajkonna dibattitu tajjeb, imma ħasra li m'hawnx Adrian Delija qudiemna. Il-bieraħ għalli ġej, jien ġej u ma ġiex. Il-Prim Ministru. Ħanejlek waħda wkoll malla la tissemmi il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru Joseph Muscat rebaħ fl-2013 kontra Lorenz Gonzi, maġġoranza storika. Reġa' rebaħ kontra Simon Busuttil fl-2017, maġġoranza akbar. Il-Partit Nazzjonalista ta' llum ta' Adrian Delija għadu bl-istess ideat, bl-istess attitudni, bl-istess billboards illi telef żewġ elezzjonijiet storiċi. U għadu qed jistenna li bl-istess ideat, bl-istess Zbaljat. Bl-istess attitudni. Bad nirrispondi. Telef tnej qed jistenna li ħajerbaħ id-darba. Zbaljat. Daj, taf xiesu. Issu sajjiet. Konkludi għax qed tieħu aktar. Issu sajjiet. Qed imur l-istat
b'xibka mqatta. U għax ħarbu l-lampuki, jgħet waħħal fil-lampuki flokkiet li għandu xibka mqatta. U la għadu jgħu l-istat. Aħna r-riżultat Intkom qed terġu qed tistadu b'antikità, qed tistadu policies kaduti, għadkom xibka mqatta, biddiltu s-sajjiet, imma sakemm tmorru bix-xibka mqatta, mhux se tabdu ħut. Bidlu xibka jekk tu tagħmlu. Grazzi tal-parir tiegħek. Ok, se ċaġa Peter. Ok. Tal-Partit Nazzjonalista ħelwin wis tiħdux għalikom, imma ta'kom tippruvaw it-tuħ lil ħaddieħor. Għaliex bir-rispett kollu, jiena s-sena li għaddiet meta ġejt f'Xarabank qed li konvinta li l-Partit Nazzjonalista wara Ġunju, wara din l-elezzjoni se jibda jfittex mexxej ġdid. Jiena konvinta li anki issa għandkom bżonn tfittxu mexxej ġdid u ħanejdlek għala. Għaliex minn kemm ilha li bdiet il-kampanja, naf li ddejqek di Frank, imma minn kemm ilha li bdiet din il-kampanja fit-22 ta' April meta nedejtu manifest elettorali u nedejtu lil kandidat il-manifest temmijat imma l-Adrian Deli jaħbejtu. U ħanejdlek għala. Għaliex battu email lill-ġurnalisti. Il-ġurnalisti għattulhom ġibu l-kameramen imma l-ġurnalisti ħalluhom id-dar jew l-uffiċċju jsegwu l-konferenza tal-aħbarijiet mill-uffiċċju. Assolutament le. Tant qed jaħrab Adrian Deli mill-mistoqsijiet. F'kampanja sħiħa ta' 30 ġurnata. Żar darba kumpanija u stieden il-ġurnalisti, kellu jifaċċja ġurnalisti bil-fors wara li ħareġ il-qorti mill-Grant u jitkellem dwar li Grant u konferenzi tal-aħbarijiet kemm għamel Adrian Deli. Ħanejdlek jien kemm għamel konferenzi tal-aħbarijiet Adrian Deli. Zero. Qegħdin ħan nitkellmu dwar li Grant. U żgur li ma tiskużawx ruħkom dwar li Grant. Imma Frank Bsajla għandu memorja vera qasira. Għaliex jiena niftakru fuq il-programm iswed fuq l-abjad, isaqsi lil Adrian Deli u taf x'qal Adrian Deli il-konklużjonijiet tal-inkjesta maġisterjali tant huma ċari li kwalunkwe kontenut f'dik l-inkjesta maġisterjali ma jistax ibiddel il-konklużjonijiet. X'għamel Adrian Deli? Kellna lil Simon Busuttil li għamel frame-up ibbażat għax daw in-nies intom tnessuhom fuq firem iffalsifikati u fabbrikati. X'mist hija għamel frame-up tiegħu, inkixef li għamel frame-up li hija gidba, Adrian Deli jrid ikeċċih, imbagħad ma ħallewx ikeċċih u qal if you can't beat them, join them, għamel il-frame-up tiegħu, mar il-qorti u l-qorti qed tgħidlu le ma tippubblikax l-inkjesta għaliex tippreġudika l-investigazzjoni. Xi tridu tagħmlu intom? Tridu tippreġudikaw l-investigazzjoni. Dak li tridu tagħmlu intom tippreġudikaw l-investigazzjoni. U jekk inti tkun leader tal-Labour Party nispera li l-iskuża lill-familja jaddejtu għamil trauma sħiħa. Il-Prim Ministru dal-aħħar qal illi n-nazzjonalisti tħobbu lil Malta meta tkunu fil-gvern imma mhux daqshekk tħobbuha meta tkunu fl-oppożizzjoni. Kienet jalludi għal fatt li jmorru hemmhekk il-membri parlamentari Ewropew jitkellmu fuq il-problemi u l-affarijiet li hemm fuq Malta. Pepp aħna fil-Parlament Ewropew u rejna kemm niddefendu lil Malta, meta ddefendejna lil Malta immilitajna fil-Partit Popolari Ewropew biex elibna mozzjoni li ressaq il-Partit Laburista Ewropew, il-Soċjalisti Ewropej li jimmilitaw fihom kollegi tagħna biex Malta tiġi konsidrata tax haven. Hemmhekk tiddefendi l-interess ta' Malta. Din il-ġimgħa stess iddefendejna l-interess ta' Malta mis-Soċjalisti Ewropej. Jiġi Timmermans hawn Malta, tajjeb, iħabbrilna l-bieraħ fuq il-Eurovision li hu ser jipproponi taxxa Ewropea armonizzata fuq livell Ewropew. Din hija daqqa ġol-istonku ġas-servizzi finanzjarji u l-gaming Malti. Din hija teddida lil-lejxin ta' 27,000 familja Maltija. Aħna fil-Partit Popolari Ewropew assigurajna lil Popolari Ewropej ma jimbuttawx taxxa Ewropea armonizzata. Aħna assigurajna lil Partit Popolari Ewropew ma jsemmix l-abort u jinsulenta l-valuri tagħna, jinsulenta l-identità tagħna Maltija. Aħna nassiguraw li fl-Ewropa nadattawha għal bżonnijiet tagħna Maltin, għax aħna kredibbli fl-Ewropa. Mirjam, jiena m'għandix dubju li inti tipprova tirrappreżenta l-interessi tal-Maltin, iżda inti jonqsok il-kredibilità fil-partit tiegħek stess. Għax jekk inti bil-problemi li tiddefendi, jekk inti bħalma qal il-kollega tiegħek qal li tela Brussell
biex jiddefendi Peter Raġun li jgħidilna jaf l-ikbar xogħol tiegħu Brussell kien li jiddefendi l-eċċessiv għall-gvern. Mela kif tridu intom tirrappreżentaw il-Maltin fi Brussell? Meta ma kontux kapaċi tbidlu l-manifest Madrid, ma kontux kapaċi tbidlu il-menxin għal-taxxa armonizzata, għall-abort Madrid tiffirmajtu kontra l-interessi tal-Maltin, kontra l-valuri tal-Maltin, u mbagħad tippretendu li poplu Malti. Poplu Malti, moħħok hemm. Fi Brussell għandek bżonn jirrappreżentaw l-interessi tiegħek u l-valuri tiegħek. Kompli. U għalhekk aħna Pep aħna dinaw għax il-ġimgħa d-dieħla ħajkonna elezzjoni Ewropea. Ordu ntallaw 6 żwiemel. Aħna 6 biss għandna. L-Olanda għandhom 20, il-Ġermanja għandhom 9 MP. Aħna l-MP tagħna rridu jaħdmu flimkien u rridu jaħdmu d-doppju ta' ħaddieħor. U ma jistgħux jiġu hawnhekk, tiġu hawnhekk titkellmu mod u mbagħad Madrid tiffirmaw dak il-manifest skużi ta' kif intom tippretendu min jaħdem fis-servizzi finanzjarji kif jista' jserraħ rasu bikom? Kif jista' jserraħ rasu bikom? Meta intom tridu taxxa armonizzata fuq livell Ewropew. Kif tista' toqgħod is-servizzi finanzjarji? Okay, mela issa Mirjam. U vera naqbel miegħek in-nies iridu jagħmlu għażla tajba. Naqbel miegħek 100% u ħanejdlek għaliex. Jiena nhar il-ġimgħa ġejt hawnhekk u semmejt żewġ emendi partikolari dwar rapport dwar it-tassazzjoni ittieħed il-vot fis-26 ta' Marzu fejn membri tal-Partit Nazzjonalista mid-delegazzjoni mill-partit tagħkom Frank u Peter ivvutaw biex inneħħu is-saħħa ta' dritt tal-vot ta' Malta. Ħanurejk iktar. Meta tiġi biex titkellem. Ma nibżax nur il-fatti li kolli fidejja. Jiena ma niġiex bħal sieħbek noqgħod inxejjer il-karti nitfaħħom hemm u mbagħad naħbi idejja. Jiena l-għada jgħat konferenza tal-aħbarijiet, mort bid-dokumenti qudiem il-ġurnalisti u kont miftuħa għall-mistoqsijiet tagħhom. Intom illum għamiltu konferenza tal-aħbarijiet dwar it-tassazzjoni. Tant kelli raġun fuq dak li qed il-ġimgħa li għaddiet li intom ir-Roberta Mezzola u David Kaza llum ħbejtuhom fuq it-tassazzjoni. Roberta Mezzola u David Kaza kellhom 3 ġimgħat. Nistenna li ġej Ħanejdlek kemm kelli raġun, Peppi, l-istess vot. Paragrafu 407. Jappella lill-Kummissjoni Ewropea biex jekk jidrilha li hemm min qed jipprova jimmina l-kompetittività tas-suq intern tneħħi l-unanimità, is-saħħa tal-vot tagħna. L-MPs tal-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra jivvutaw biex inaħħulna l-unanimità. Emenda oħra, għax intom tparlaw mod Malta u konkludi Mirjam. Emenda 96. Tajt li pajjiżna għandu sistema ta' tassazzjoni li timmina il-kompetitività tas-suq intern. L-MPs tal-Partit Nazzjonalista, Peppi, jivvotaw favur. Intom tgħidu motaw u tagħmlu mod ieħor fi Brussell. Franz Timmermans jaf li jgħid aħna milnielu ċara li maħniex ser naċċettaw l-armonizzazzjoni tat-tassazzjoni. Franz Timmermans jaf fejn jgħid magħna, il-poplu Malti Wawċi jaf fejn jgħid magħna. Issa fidejk. Aħna hawnhekk għandna riżultat tal-votazzjoni fuq din il-riżoluzzjoni l-emendi individwali Mirjam votat kontra. L-emendi individwali li Mezzola, Kaza, Francis Amidimek ivvotaw kontra wkoll. Irdu naraw ukoll li l-IPP aħna konvinċejna 14 l-MP biex jivvotaw kontra. Tal-Labor kienu weħidhom li votaw kontra. Imma barra minn hekk. U fuq l-emendi individwali tivvotaw issa għandna 5 li ġejjin, Mirjam. Issa importanti nitkellmu fuq 5 li ġejjin. Għal xejn nitkellmu sa fuq 5 li ġejjin. Il-vot finali li ttieħed kien kontra. Imma fuq 4 emendi tivvotaw Soċjalisti li Mirjam Dalli uritna ħafna karti, però morrit Żgur li nurikom il-karti, il-vot finali. U l-vot finali huwa dan nara. U f'dal-vot finali hemm l-ismijiet ta' 3 MPs tal-Labour Party u 3 MPs tal-Partit Nazzjonalista li l-kol ivvotaw l-istess. Fuq din kontra il-Malta tiġi blacklist. Li intom mortu Madrid. Ngħidu li sħabna jmorru Brussell.
See what is the price to pay? Jgħaw il-Prim Ministru ġimwijat pożizzjoni Brussell li biex joħodha qed intbijaw l-interess nazzjonali. Intom qed bijaw Jgħaw il-Prim Ministru biex iwettaq l-ambizzjoni tiegħu biex iwettaq l-ambizzjoni Ewropea qed jibda jkollu jċedi ċerta pożizzjonijiet bħalma għamiltu fil-Brexit, bħalma għamiltu fil-Brexit ivvutajtu kontra l-istituzzjoni ivvutaw favur hard Brexit. Ivvutaw ma' Macron favur hard Brexit. Jgħaw il-Prim Ministru biex jieħu l-pożizzjoni tiegħu qed ikollu jbih l-interess nazzjonali. Kif jista' jkun Malti imur Madrid u jiffirma dak il-manifest? Viċi Prim Ministru, jiena minn għandek forsi kont għax inti qed tinna l-embryon u għat minn ċella. Issa jitkellem doktor. Mela ħan nitkellem żewġ affarijiet li inti oġbok il-semmi. Fuq il-manifesti tagħna tal-soċjalisti fuq il-manifest tagħhom. Mela ibda biex jekk il-Parlament, jekk il-poplu Ewropew, inkluż il-Maltin, jivvotaw għal-kandidat tagħhom, Manfred Weber, da jrid illi ma jibqax ikun hemm l-unanimità meta niġu biex nieħdu l-voti. Ġifieri illi aħna llum nistgħu ngħidu jekk l-Ewropej kollha jridu illi jkun hemm tax harmonization. U Malta le, illum ma tgħaddix għax Malta tgħid le. Skont li qed tgħidu intkom, jekk l-Ewropej kollha jgħidu iva u Malta le, Malta tispiċċa. Dak tridu intkom, tridu tneħħu is-saħħa ta' Malta u tal-pajjiżi żgħar. Tgħidlix li mhux vera għax ekku ċara u tonda, hekk inti kapaċi tgħid mhux vera, jgħidli mhux vera. Semmejt ukoll li hemm affarijiet fil-manifest ta' Timmermans illi qed tgħidli ma morniex Madrid. Iva jien personali mort, jien id-deputat mexxej tal-Partit Laburista. Mort Brussell mort jien, tkellimt mal-Soċjalisti Ewropej u għedtilhom ċaru tont le. L-abbord f'Malta mhux se jidħol. ċara u tonta. Le, daħluha fil-manifest. Għax jafu. Ma konvinċejtu. Inti ma tax tista' tikkonvinċihom għax inti kont ħriġ Tara kif ma tistax nitkellem. Mhux jien qed ngħidilkom. Ma batux taħjar. Mhux jien qed ngħidilkom. Mhux il-Prim Ministru qed jgħidilkom, qed jgħidilkom Paul Vincenti, li ċertament da m'għandux xi background laburista. Anzi huwa li żed wieħed mill-iżjed nies li qed jiddefendu l-ħajja bħal Paul Mela u paċenza, u qala, tara ma jaqbillekx. Mort Madrid u ma konvinċejtu. Ma jaqbillekx isma' Paul Vincenti qalilkom, issa għadu s-sema, ħata titalmu xi ħaġa, ma smajtux di. Paul Vincenti qalilkom, tħawdux ħass ma kaboċċi, l-Ewropa ma tistax tgħid lil Malta jekk indaħlux l-abbord u le. Aħna ngħidu u aħna qed ngħidu le. ċara u tonda ma kienx hawa dibattitu fuq l-abbord. Konkludi. Etnejdu ċara u tonda. Etnejdu politika Ewropea importanti. Ma kienx hawa Brussell it-tilhom li. Grazzi. Le, ma diċ Ma nistgħux l-Ewropea. Ma xana ħarras. Li l-abort mhux kompetenza Ewropea, għal xiex. Uħut mill-iktar policies importanti tal-Ewropa ma kienux policies. Intkom tridu tneħħu għax tridu tneħħu l-unanimità. Intkom l-ambjent ma kienx politika Ewropea. Tridu tagħmlu għadi. Qed tieħu l-ħin tiegħek u mhux qed tiftieha. L-ambjent ma kienx policy Ewropea, ma kienx kompetenza Ewropea sa snin 70 sakemm kien hemm is-Single European Act. L-immigrazzjoni, għara kemm policy importanti għall-Ewropa l-lum il-ġurnata. Ma kienx policy Ewropea qabel snin design meta kien hemm il-Kunsill ta' Tamper Helsinki. Mela, aħna ma nserħux rasna li Paul Vincenti jgħidilna li mhix kompetenza Ewropea, għax jista' jsir kompetenza Ewropea. Jekk ikollok Prim Ministru fil-Kunsill Ewropew jiddeċidi għal Malta. Jekk ikollok MPs fil-Parlament Ewropew li jaħdmu mas-Soċjalisti Ewropej u jiffirmaw jista' jsir kompetenza Ewropea. Huwa proprju dak il-punt. Aħna rridux isir kompetenza Ewropea. Aħna rridu Ewropa li tirrispetta d-diversità, li tirrispetta l-identità tagħna, li tirrispetta l-valuri tagħna. Mela, mhux qed jiftieha, qed jaqblu ma. Tistgħu titkellmu. Illum, jekk Malta tgħid l-abbord ma jidħolx, Malta ma jidħolx. Li jridu huma ineħħu s-saħħa ta' Malta. Jekk Malta tgħid le, u l-Ewropa tgħid iva, aħna qegħdin ngħidu le. Fuq dal-punt, għaliex fuq dal-punt qed jingannaw. Seppi, qed jingannaw bi kliemhom stess. Għaliex il-Partit Nazzjonalista meta jkun daru mal-ħajdejjem joħroġ il-kwistjoni tal-abort. Tippruvaw toħolqu firda fejn m'hemmx, tippruvaw toħolqu kwistjoni fejn m'hemmx kwistjoni. Ħansemmilek għaliex. Dak kollu li għadek kifett, ħadd ma jista' jieħdok bis-serjetà għaliex kien Simon Busuttil innifsu. Fl-2005, meta ħareġ ta' garanzija lin-nies li anki jekk l-Unjoni Ewropea tiddeċidi li tilleġiżla dwar l-abort, xi ħaġa li m'għandrix dritt tagħmel qal, għandna protokoll li jipproteġi lil
f'pajjiżna milli daħħal l-abort. Dak il-protokolli Simon se Busuttil jiġi emendat, ta' Mirjam. garanzija, Intkom mhux tridu hekk. vera. Dak il-protokolli se jiġi abolit, Mirjam. Prim Ministru U għalhekk hija Soċjal-Demokratiku. tema importanti għal poplu Malti. Se nifqu għal-waqfa. Meta tmorru barra minn Malta. U Frank? Għaliex meta tmorru barra minn Malta ma titkellmux b'saħħa dwar l-abort mhux biss fil-kuntest lokali, imma anke fil-kuntest ta' pajjiżi oħra barranin. Ħanejlek Mela x'għamel trabi il-Partit barranin oħrajn Nazzjonalista. f'pajjiżi oħra stati membri dawk mhux ukoll huma Peppi, nisumani. aħna Mela allura għalfejn ma tiddisassoċjawx Le, ma din hija gidba. mhux Gidba manifest li qed tal-Partit jipproponi Nazzjonalista. id-dritt tal-abort. Okay, mela. Il-manifestazzjoni Se jkollna li nifqu jipproponi id-dritt tal-abort. Importanti kemm gidba. Ma ġifieri. Importanti kemm gidba. Sissa ħlif gidba ma semmejx. Jiena f'kull Gidba, emenda gidba, għaliex gidba, intom gidba. għandkom kampanja Gidba, gidba. okay. F'kull emenda qatt ma votajt favur l-abort. Taf għal xi vota l-Partit Madrid. Nazzjonalista, il-Partit Dik Madrid. Nazzjonalista ma jivvutax favur żwiġijiet, ma jivvutax kontra, anzi skużawni. Żwiġijiet li jiġu sforzati fuq tfal. Dak huwa l-Partit Nazzjonalista. Ma tivvutawx favur gender equality Issa tipprova fis-saħħa tiżvija, dak mentali. il-verità Dak huwa li tagħmel, l-Partit tipprova tiżvija għax Nazzjonalista. Ma inti taf. tivvutawx favur Nirringrazzjakom id-drittijiet għalissa, fundamentali ħanifu għal-waqfa tal-bniedem. qasira, qabel ma mmorru għal-break, xtaqt nispjega, xed jistibbu ħafna nies, xtaqt nispjega x'ġara fuq dan id-dibattitu. Aħna bħala Xarabank kif nagħmlu dejjem sedinna lill-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni biex jiġu għal dibattitu hawnhekk. Il-Kap tal-Oppożizzjoni għalulna n-nies tiegħu illi jekk jaċċetta l-Prim Ministru jew ma jaċċettaw. Il-Prim Ministru għajna ninsistu biex jiġi fil-programm u għalin għandu żewġ dibattiti oħra u se għażel jimur f'daw iż-żewġ dibattiti. Imbagħad aħna għadna mela ejja nistinnu il-viċi kapijiet issa tal-partiti u stidinna l-Viċi Prim Ministru, Dr. Fer, u l-David Aġus minnaħa tal-Partit Nazzjonalista. Din id-darba kien bil-kontra, aċċetta Dr. Fer, imma minnaħa tal-Partit Nazzjonalista ma aċċettawx li jipparteċipa David Aġus. Imbagħad erġajna minna t-tielet stedina u għednilhom biex jibgħatu lil min iridu huma. U dawn in-nies qed taraw batuha mill-partiti politiċi. Ħanifqu, ħaniġu lura, għandna ħafna affarijiet insaqsi hawnhekk ikunu magħkom naftit ieħor.